jiena xi ħaġa li darrasni meta ġilli nara jekk ma nafx tifhmunix, il-ħakkieka. Il-ħakkieka. Għax nibda nimmaġinani darba ħafna ilu ġrat li kont qed inħobb. U ma tajx kasbajt din u ħakkejta b'dik il-biċċa żgħira ħafna u kieku tafu l-ġieħil li nħossa. Allura meta nħares liha u tkun dik il-ħakkieka ta' erba' naħat, taf kif, u nara dawk indaqgħet it-toqob hekk, inħossu ġieħ qed tifhem. Jiena biex inkomplu nduru hekk ħalli ħalluk l-aħħar, tajjeb. Ma ħseb għandi ċans nirbaħilhom. Ma wx maja, ġifiri xkun għad sterba. Id-dentist. Dak it-trapan iż-żajr. Imma wx iż-żajrnet. Iż-żajrnet issa isni. ħaxan kastra, ek immaġinaw kol. Għandu jieħe. Raċċer kux iżat. Meta. Vera, kħezat jgħu. Mumbaċi, kultat jgħamil għek. Għandu jieħed immar, meta jkun qed jaqla' lek ħafna, taraħ, jarmaħ, taraħ, u koll idar sek tajjeb, isu dawil minn dawk tal-ċina. Żomm, qed tħawwot. Għaliex? Mela dak huwa stages, mhux għax qalek ħafna. L-ewwel jibda biż-żgħir. Ma nafx. Ħanajdlek eżatt għax x'inha noqgħod narah. Eh, mela, eh. L-ewwel jibdilek biż-żgħir. Vera tiddarrasni. Umbagħad kif it-toqba jkabbara, iġib dak u jagħmel dak ħoss. Ma u hekk tibda tħoss ħalek. Umbagħad jagħmel ħalek kif jagħmel hekk, umbagħad kif jagħmel hekk it-toqba tkun jagħmel hekk. Jitfalek naqra arja biex jibda l-proċess biex jimli jelek.